Empty flam illi tilfet il-ġenituri tagħha u mbagġra għal xi ħaġa ħuha. Ħa naraw daqsxejn l-istorja x titkellem fuqha inti wkoll. Sa tant infakrukom li għadha l-maratona minn nofsinhar sa nofsillej infakrukom li l-linji huma miftuħin anke llum jekk intom tidu tgħinu tgħinu lil dawn it-tfal. Tgħinu l dawn in-nies li għandhom dritt jgħixu ħajja sew. Għandhom dritt ikollhom dar, għandhom dritt ikollhom x'jieklu, għandhom dritt ikollhom l-edukazzjoni. U kif għamlet is-sister illi bil-flus li qalet marret u għamlet qassis. U mbagħad kif għamel dar qassis bil-flus li qed ittuh intom, qed ixerret l-imħabba wara kollox li x'inhi. L-imħabba, imħabba. Araw da xejn l-istorja. Fost it-tfal li kien hemm fl-orfanat Rofju kien hemm tifla vera ħelwa. Jisima Tejja. Ta' jeta' zaħira tilfet l-lomma li di kienet qed tagħmel xogħol manwali li s-soltu jagħmluh l-irġiel tkaħħal, waqgħet u mietet, u sentej wara tilfet anke lill-missiera. Hemm hija huwa il-parents tagħha ħallewhom żgħar ħafna, kellhom accident u mbagħad speċi beda jieħu ħsiebhom il-fader u spiċċaw fl-orfanat Rofju ma' tfal l-oħra. She needs to be loved. Ġifiri, il-ħin kollu kont nħoss dik il-ħaġa fija, isma, jien ftit nafek, imma edha u ħobni nħobbok diġa. Ma tantx taf tikkomunika bil-kliem imma xejjer li u titħaqli. Per eżempju, meta naqgħet tal-ewwel darba niftakar issa nħażdet, inġibdet lura. U jiena s nibdejt ngħid mala u s-sister qalt li dik tgħix kemm qed tieħu pjaċir bħalissa qalt li qiegħda fis-seba' sema. Allura mbagħad id-drabita wara bdejt nara ġejja mill-faċċata rankatura b'dejha miftuħin ġejja tannaqni dik hija xi ħaġa li żgur ma ninsaqat. L-ewwel darba li ntqajna magħha kienu hija ħuha. Meta ġejna ntqajna magħha u konna qed inkellmuha saqsejniha fejnu ħuha. U qaltilna li ħuha kien kellu żaqqut u ġew u ħaduh l-isptar. Ħaduh l-isptar għax skoprejna wara li huwa għandu kanser. Però lila għadu ma qalu lix, għandu diffikulta kif ħajajdula li huwa għandu l-kanser. Teġa, barra li tilfet il-missiera mbagħad il-lomma, għandha wkoll huwa. U dan huwa marit. Il-fader beda jispjegalna li għandu żewġ tumuri, qatt ma kellhom mediċina biex jitrattawh. Minflok għax m'għandhomx flus iġibu tabib jew imorru m'għand tabib, jitolbu biex dat-tifel ifiq b'żewġ tumuri. Lil Tejja lanqas qalula, qas qalula li huwa marit, qas jafu kif ħajdula li huwa marit. Timmaġina l-unika persuna li qed għandek f'ħajtek huwa ħuk. U l-probabilità huwa li ħajmut. Kif se tgħidilha? Di t-tifla l-ewwel ħaġa li bdiet tgħidilna waqt li konna hemm, speċi smile it's still okay, I have my brother. U huwa ma jiflaħx. Xtaqt intija kull ħaġa li nista' biex inkun ċerta li she will be okay, li jitkun okay. X'se jiġri minnha dit tiflorajt iktar ma tikber x'se tagħmel. Nitolbok, għati tagħmel lil Tejja u lil ħuha. Grazie per l'aiuto a Missio Malta, grazie tante. Li tara per eżempju tfal kont qed tgħidli bla żarbun biex jgħid f'dit triq fil-ħmieġ fil-mod meta tara xi ħadd bil-karkur x'ikun. Hemmhekk it-tfal kollha ħafjin. Jekk tinserta xi ħadd b'karkur, kollu karkura waħda x'ikun qed jixxerja ma' xi ħadd ieħor, allura tara karkura tal-eminant wieħed u karkura ant ieħor ikun qed jixxerjaw. Jekk tittar iktar videos ta' Xarabank, għafas fuq waħda minn daw il-kaxxi, fuq il-lamin jew fuq ix-xellug. Tinsiex għamlilna like fuq Facebook u follow jana fuq Instagram. U jekk titkun minn tal-ewwel li ssir taf meta ntellgħu video ġdid, għafas subscribe.